Akwist uniku li jimmarka legazz ta' 40 sena l-pittur maħbub mal-Mediterran kollu, Mattija Preti, għatta f'pajizna fis seklu 17. Dan kif parti minn pittura fejn jider l-artist greke Pellens tinsa l wiri fil-mużew tal-arkeologija fejn kullħat jistaj gaudija min arħlas. Lura f'Meju Heritage Mall ta' dan il-kwadru birkant f'Parigi għal prezz ta' 75.000 euro. Il-kuratur tal-Mużew tal-Arti Sandro De Bono spiega kif il-proċess biex il-kwadru sa' fl aħħar għet jintwera kien u kemm kemxejn kruċjali n natura tal-pittura. Għaliex huwa kwadru pjuttost partikulari nqab bħala ankapala stil tal-pittura, unek il-pittura aktar x-xogħol tiegħu aktar maħsub biex ngħidu hekk: sew li riċerki kollha u mbagħad noħorġuh għall-pubbliku f'daw il-ġrani. Du il fatt issa l-frotta ta' riċerka tax-xogħol li kien għaddejmu l-kwenti għal l-aħħar ġi mgħatu xhur. Ir-riżulta għaliex il-pittura hija parti minn kwadru fermi ikbar, li għal raġuni kien maqsum fit-tlet partijiet u mibjuħ separatament. Debono spiega li raġuni possibli ija l-potenzjal li, li beħta biċċi dżar ta' pittura wahda jamlu iktar flus minn pittura wahda kbira. Waħda mizzewġ frammenti tinsab f Fruma fil-wakt li l-oħra f-kollazzjoni privata. Al-kem li semma tija preti muġdid fil-kultura maltija, donnu jissemma bis fil-edukazzjoni bikrija. ħafna fil-fat staqsew xinu s-sinifikat li b indirett, ma tija preti rreġa ritorna Malta wara dawn is sekli Għin l-ewel darba kellek pittur ta' kalibru internazjonali, u mill il drabi biex najdu għek li kellek pittur ta' kalibru internazjonali, għet jahdem mux biss għal-Malta, għal-komunitajiet lokali, ma għet jahdem u koll għal-kollezjonisti, għal-nies li għet jikomissjon barra minn pajizna. Ġifiri, għunek kellek moment fil istoria ta' Malta fejn minn ġej minn Napli, jew minn ġej minn Ruma, seta jara l-istess kualitata xoll li kien jara fil-belt minn fejkin ġej. Il-Ministru Owen Bonnici deskriva dan pala addizjoni importanti għal kollezzjoni nazjonali fil-waqt li fakkar l-importanza tal reċerka pal din li saret fuq il-pittura biex dejjem jizdiet il-valur tal kollezzjoni fid dawn li l-Mużew Nazzjonali tal-Arti qed jikber u issa se jkun fil-Berġa tal-Italja bl sem il-pittura se tagħmel vjaġġ qasir tal-aħħar u tingħaqad ma' xogħlijiet oħra ta' Mattija Preti.